Infrastruttura Malta ħabbret li lestiet il-proġett ta' triq reġjonali. Il-proġett kien jinkludi l-bini mill-ġdid ta' triq reġjonali mill-Minif tal-Qroq sal-Minif Santa Venera, żieda ta' 2 korsiji f'parti minn din it-triq għal 4 korsiji u l-bini mill-ġdid b'diżinn aħjar ta' 7 junctions li jmissu mal-istess triq. Ix-xogħol raw ukoll il-bini mill-ġdid tal-pont fuq triq il-wied tal-Imsida u l-introduzzjoni ta' sistema aktar sigura ta' crash barriers bejn iż-żewġ karreġġjati biex b'hekk żdiedet ukoll is-sigurtà tat-triq. Dan kien element importanti tal-proġett hekk kif jidher li f'dawn l-aħħar 10 snin kienu jsiru medja ta' aċċident fil-ġimgħa b'40% minnhom iwasslu għal ġrieħi serji jew konsegwenzi gravi. Il-proġett se jwassal għal traffiku iżjed mexxej, dan hekk kif il-korsiji ġodda qed inaqsu d-dewmien għal ħruġ minn triq reġjonali għal bypass ta' Birkirkara u ttejjeb l-andament ta' vetturi ġejjin mir-rampa li taqqat lir-roundabout tal-Qroq ma' karreġġjata li tieħdok dirett lejn Santa Venera. Dan kien wieħed mill-ħafna proġetti li Infrastructure Malta għaddejja bihom sabiex tkompli titjieb l-infrastruttura ta' pajjiżna u tiġi indirizzata direttament il-problema tat-traffiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.